Nisal milkom akom għal-programmi jħor mis-sensi la iqa Minuta. dubju ta' xej il-ġenituri kolla jinkweta dwar il-mart. Il-mart li jista jeffettu lil il-lulidna u forsi li kukwi kolli sikom. li mi li ktar marda li dbezzakom. Specialment me ta' tfalli kunu għadhom ta' eta' zajra għafna probabli il-meningite, il-meningitis. U xukultan d-dunnu fil-pajis fejn nisimaw iktar dwar il-manin ġajdis, un bat isna ma nisimaw xej, un bat jieġi zmin jihur nerġaw nisimaw iktar. U jina d iktar ma kunu informati dwar l-affarijiet. Iktar aħjar U l-lumħan i ftit dwar din il-meningitis. U għallura l-mistiden tijaj huwa pediatra. U illu jla għandimijaj il-pediatra, Dr. Joe Metzi. Nis-kellimlek, Dr. Fleximon. Grazzi tal-li l-għajk l-istadina tijaj, għalliex dan il-pajis, daqqa ma b'xi bxieħħħġum, bat-forsi nismaw ftit iktar. U għallur jtnam il-programm oġġettif dwar il-meningite, programm informattif u dwar din il-marda. Ija marda li twerwirna. Dwardi, naħseb kullħati għabel miħaj, u għandal fej twerwirna? Iva, twerwir anka t-tobba. Jamarda serja, illi taf għandek tarbija b'saxhita l-lum, u għada jkollok tarbija mejta. Daqseq serja. Neringrazja u l-għall jamarda rari, f'malta jikonna n-numru zaħir, t-oddon it wahda għafna drabi, ta' t-fagħal bil U Le, naħseb dan huwa li rridu nagħmlu illi il-parti l-kbira minnhom imorru tajjeb. U jirringrazzjawna u jitilqu jisom qatt ma wara li jkunu ħadu l-kors ta' treatment. Ima jisu 15 filmija taf tkun fatali. Taf ġifieri twassal għall-mewt. U Mbagħad għandek numru ieħor, persentaġġ ieħor li jista jibqa diżabilità fit-tul, per reżempju no asta smieħ jew problemi fl-izvilupp tat-tarbija. Ejja nitkellmu dwar it-trattament tagħha u mbagħad il-qudiem għaliex. It-trattament huwa trattament sempliċi tagħha, però hemm problema fid-dijanjozi allura. Ġieli, għax kultant il-meningita il il tippreżenta b'mod mhux tas-soltu. Kultant anke tabib li huwa ta' esperjenza jista' jiġi u jamel di jonjus juħazina. Pero kif għattint fil-prinċipju la darba inti di dianjusi il-trattament huwa primarjament kura b'antibiotiku fil-vina. Għallur għal missosija tuħroċ, kif jikonna tfalli mutu biħadi? ma mad-dinja kolla nisema ta. Meta u għadaqs eksempli li forsi taħti għom l antibiotiċi għan kiek ma tkunx il-meninġita, natu għom tanta Interessanti li dak li lil l-persuna, l-tarbija, jew tifel tifla ma uċ tant il-mikrobu imma ir il reazzjoni tal-immune system għal-mikrobu. L-fdaqqa wahda em, ikollok eh, reazzjoni tant violenti il-li li teqret il-mikrobu l-immune system ir reazzjoni taħħa tkun ekk kbira il-li xorta wahda tuqqak dak li l-cardiovascular shock Ġifiri ċirkolazzjoni u tamel x-tamel, għavolja l-dak il-tifelt, podġi fuq magna ta' n-nifs, ta' tieħ. l antibiotiċ l u s-sapport kollu l-inatu u medicini, ħafna medicini oħra, f-Intensive Care Unit, ta' jieb, xorta wahda kultant ma taħdimx. Ija li sittijhet Ija infektion, ija infezzjoni għandek zewċ tipi ta' meningiti, għandek dak li juma viruses, il-viruses huma aktar komuni, u mu xejn da' naġdaħum vera li kollok kuġiħ ta' ras, awi u deni, imma ġeneralment ma għandekx konsegwenzi gbar. Il-bakterja huma il-mikrobi illi l-aktar li ninkweta u fuqom, u għandek primarjament tlita, għandek l-HIB, illi l ma għadnix nisema fuq u għaxit ħadu l-koll t til-qima tal l-5-in-1 u għallur għom mm -hmm. protetti kontra dan. Dan qabel, meta b'dejt il-pediatrija jena fil-bitu tal disajnijiet kien l-aktar komuni bħala kawza tal l-meninġita, il-lum, literalment, ma għadnix naraw minnu, grazzi għad til-qim. Mbat għandek njum kokkus, li huwa mikrobu li barra l-meninġita jaffijati marti uħor bħal chest infections, u l-meningo kokkus, li huwa naħseb l-aktar wieħed għu huwa Inkwetanti, in Iva. Biex inkomplu nejdu l-istoria mm -hmm. kollha, Meningo Kokkus jirġa għandek tipi differenti. Għandek l-A, C, W, Y, għandek l-B u koll. L-aktar komuni f'Malta huwa l-B li jisutnem minn tlieta tal-Meningo Kokkus u mamil B. l oħra semme um, li semmejt qabel jamlu l-wihet minn tlieta l-oħra li jibqa. Esa għaw kontra kull tip? Għaw vaccin għal... l hiv hib partim il-5-1. in kokkus għandek ukoll kol vaċċin li jista jimbeda min meta t-tarbija jkolla xarajn. Metta għtiet jista mux min li jenata? Ma jenataċ l-skeda nazjonali s Simona, xnaħseb li t-sħajt tajm il-li dan il-vaċċin jitħol bħala parti mill-iskeda nazjonali ta' Malta kif daħal fil-pajizi Ewropej kważi kolla u mux il-bira, ħta' ma' s-snini ilu. Di fdin edi l-lura, fdini edi il-veksin għanda tkun mill-parti mill-iskeda nazjonali. Pero di tistatija b mod privat? Tistatija mod b privat u l-parirtija jekħatatija tija jista' jikun kmini, min xarajn il-qoddim. Għaxinti l-aktar tfall li juma sussettibli għal din il-marda u ma fil-fat t-trabi. U t istenna tistenna sekkem ikollu sena, jek t-tistenna għandu mnejn ikun tart wis. għandek il-meningo kokkus, l-ACWI għanna til-ima available fil-privat u koll, il-bi t-ezisti til-ima edha t-intuza l-ingri zerra, dal-laħar kenna minn daħħal xiftit u koll f-Malta, pero għada mix available mot għalli xada għada manġabieċ mill-laġent li jiproduċi din il-tilqima. U tajjeb li nejdu fejtru daw il-vaċin, sa tiġi nifmuħi xaġa importanti s-sema li daw nandum temperatura li supposti jinżammu, li jinti bla ma taf, min jina naf min per esempio ġaba barra di u ta. Ekku. Min ar ma taf, jinti taf tajti għal xej. Tezisti xaħġa jidu cold chain, illi dam il moment li ħarġet mill fabrika sa kemminatat l-tarbija l-pazjent trid f-temperatura bejn 2 u 8 gradi Celsius. Laqas inqas? la' inqas u inqas aktar. U kemm u differenti Kien hemm minn mar barra minn mar tal ġo kuler jew b'xi ispek l għaliex min jaf kemm ħut minnhom spiċċaw b-temperatura aktar ola għamlu ħsara l-veksin u allura min għalihom U ma protetti u fil-fat muma protetti xejn għax il-veksin kien damagġt. dir dirdu natuqqasa ħafna bil kustjoni ta' temperatura u l-problemi li ma tkunx ta' ftajta u minna li kinti għanzi muħħok mistri għal Għax muħħok mistri jen li ma tajtilux etni nkwieta li forsi sta' juhoda. U dik il-personalitatilu u ta' waħda għahda mux effettiva et t għal xejn. Tammin li it-til-im bħala. Side effects, xie ġenituri saqsuk xie side effects għandhom. Generalment jew xej, għafna minnom ma jkollom ebda side effect, uħut minnom, ftit minnom jkollom naqra deni dakina li tatija sa 24 sija għara jew ftit uġieħ il parents jajdu lu li ħafna drabi t-tarbi jatorqo t-iktar mis-soltu f'dawk l-24 sija. Aktar minnek, dawn il-vaccins u ma' sejf u rritnajtu ukoll u ma' effettivi. Issa, meta' najt effettivi mish etnajt 100%, fil-dinja ma' u xejn 100%, imma' Iva, close 90% emmek edin. Għifirijatu protezzjoni solida kontra dawn il-mart. Madwar 16 il-senilu kienu jajdu li meta' t il vaccin t t suppositorju ta' kontra d t Għal kważi l-vexins kollha, le, għaliex ħafna minnhom ma jtellawx Deni, il-vexin, ah l-parasetamol jekk għatwalment it-tarbiha għja mdejqa jew bid-Deni jew mdejqa blu ġieħ. Ġilin minn taf kif tagħtiha qabel. Simor, jekk ma jkunxa. J'ai libéral li jekk hija imdejqa bid-Deni, jekk għandha ħaddie. 38 degrees U t-tarbi qed titħaqlek u qiegħda tixrob, toqgħod ta' tiha xejn għatijaw naqra parasa tamol jekk jam bid deni jew bluġiħ. Veru li tfal kapaċi jinsammet jihendil jaw għax ma nistax jinsip il-kelma id-deni iktar mill adulti Għafna drabi ta' għarat fal mija u tlijeta deni għedin jilabu ki kolli jina mija u wie għat nkun tfal għafna drabi jkunu kapaċi min li kollum għafna deni ma jikunu ġdaq se jekidru morda. Sen kompli ta' fuq il-meningitis imma. U dan u għafattur li għallura mandiċ ninkwita jekk t-tifel u għabiddeni, pero għet juri li riti kol xorta għadu għet iċċaqla, issa għamorru fuq s-sintomi tal-meningite għara, għaxan ritratti u kol. Interessanti illi, id-deni e, kun ma għetija l-ekisma t-tifel għandu infezzjoni. Issa deni joli, deni bax, irrelevanti, Aktar importanti mid-deni u ma sintomi u l-kondizjoni ġenerali ta' tifel jaw okay. ta' tifla Dak wa ħafna, ħafna iktar importanti billi li tuqot preċiż preċiz 101.2 okay. Għandu d-deni għandu infection, imma t-tifel kif kifinu, għet jitħalek, għet jitbissem, għet jilab, għet jikol bħassoltu, ferħan, jew inkella u għamdeja, għet jieqret, għet jibki, għet jinaj, mitlu mħeddel ħafna. Iżjakati kandu deni. biex kiktar, jek għandek tarbija ta' tletxur jista' jkolla l meninġite u ma jkollix deni. Iġu għazak l-indikatur. Le. Mela kif nistaw nindunaw l sintomi tal-meningite. Is-sintomi tal-deni. Is-sintomi primari tal meninġite ġeneralment huwa d deni Imman bata għandek u l ta' ras, ġenerment tkun luġiħ ta'ras ras għawija ħafna iktar. Pero minn... fitra ma jafu xejdu l-ek għandir. Eżat. Lebusija flon, dardirja u rimettar, dik il-ċerta. naraw u emmek, għara dik tifla z-zomrasa, dik il-zomrasa. Mela jtejt lebusija flon, għax dini għal-fatturi għor li jinkwita. Lebusija flon, mela jtejt tifel, mort għajmu fil-ħodu, jtejt li ma jiflax. Forsi għettara li għandu xifti tajniħ miksurin mela għandu d-deni u jibda iħos li għandu on u juġaw. mill u għandi ninkwieta jow jistajkun li ġilin u mubon na juġana xir għadna għazin. Jek għandek id Pero jom min dawk li dejem ninkwieta xorta li l ikun jgħati uġa. Jek jinta id-deni u għandek busija f u ġiħ taras, naħseb jena ibda għaxseb t mur tarat tabib dak il-ħin. Anke ikun adulta u Anke kikun adult ma minix tabib tal-adulti. <catat> fu pero jeklu ġiħtaras mux ta' s mhux tas-soltu u l-affarijiet mhumiex imorru għal aħjar b'naqra parasetamol, aqbad humur l-isptar jew mur t-tabib mill-ewwel. Aħjar tmur għal Simon, illi dinja tip ta' marda illi il-progress tagħha huwa rapidu ħafna. Għandek tifel, tifla li huma b'saħħithom jibda tiela deni Inizjalment ma tistax laqast tiddistingwi minn rieħ komuni, imma mbagħad tibda tara li sintomi qegħdin sejrin għal sejrin għal U l-progress tal-marda jiġri fer 24 sija, ġifieri importanti anke pereżempju jekk inti ħad idħol jew ħaddaħħal it-tfal jorqdu bil-lejl b'naqra deni li omd bil-lejl u ċċekkjajthom, tiċċekkjalhom id-deni, tara kif qegħdin jieħdu n-nifs, tara u miex qegħdin jeqirdu, tara jekk għandhom xi fuq il-ġilda tagħhom. li tista' tagħmilha. بالليل waqt. Għax jekk inti ħallejhom t minnsi hija reqdin, sa filgħodu tista' ssibu mejjed. Però jekk huma b b'mod peaceful biex ngħidu hekk riqdin, u għandhom id-deni għax ikunu jidru jkollhom il-wardiet, inħallihom riqdin. Jekk huma r reqdin bid-deni imma nnifstaħhom huwa normali mhumiex qegħdin jinaw, m'għandhomx rex u niċċekkja jekk għandhomx rex. Okay sejtilna fejl'h. ħallihom, ħallihom. U ċek jom sijasat għajn wara biex ta' rek deteriorament deterjorament jew tifla mela ħamoru fuq il-rex, jissa u dak il-famu stesta t-tazza. Ejfa. Mela il-rex, xċib ta' u dak u fuq li ma parti tal-ġisem. Jista' jkun kullim kien, jista' jkun rex irqiq ħafna, anke tikek, ħomor, ħomor skuri jew kannella. Jista' jkun f'kull parti tal-ġisem, ġifiri jek għandek tarbija t kolla biex tara kull kullim kien zaqqa fil nepjerja erja f'saqqa jek għandek Ġodda li meta tafas u ma jċarawx. U meta fasti bit-tazza u tibqa ta' rom minn ġodda t-tazza. Mela inti meta għandek reċ normali u tafas it tazza fuq u reċ normali jċaraw. Ekku, għafna reċis liġu minħabba viral diseases għaw il-fajl. xaħġa li ma qabliċ, fuq. Tafas u ma kif it-neħil preċer jirġaw jidru. Ma dan t-tipra meta għal-kem għed tafas ma jiċċarax għalli u bazzikament bleeding kunem naqra d taħt il-ġilda miġmuħ. Ir-reġt taraħ, anke kukun uftit tikek, anke ftit tikek, njenja u tlieta la ma jitxarawx, den denju f'tarbija, jew tifel marid, hudu l-isptar. U il-fattur tal-ħin jista ikollu riperkussjoni jitum bat fuq met intom t-trattament. Jekin għalli tawis, jista ikkun li Is-sandwich bek fuq dan il-punt importanti. Għanaj ċaġora fuq il-rex. Tuqoċ tistenna il-rex. Għafna tfal bil-meninġita ma jikollom x-rex. Pero l-urak ettej dani deni, razom ma jafu xie jidu lik li ettu ġaħu, ma xie jitnitkemmu fuq tfal izar min sena. Xinu l-indikatu? Mela, għanaj ġanaj, tuqoċ tistenna il-rex ħafna tfal bil-meningita, bil-meningita, ma jkollom xrex. Infatti, rex u għasintomu ta' septisimja, fejn nissa l-infezzjoni miex bis fil-ras, imman frixet mal ġisem kollu li marda ħafna ktar serja minn meningita U diffiċ li biex titratta. Mela l-lura, l-indikatur u għad-deni jibqa? L-indikatur u għad-deni, id-deni u parti mill-istorja istoria kolla. Ma hemmx sintomi wieħed jew tnejn, inti aħna l semmejna s-sintomi tal fiss fis simja' dak ma ssibhomx ma jkollokx uġieħ taras, għandek tifel tifla b'deni joli, tkexkix ta' bart, idejħu saqaħ kesħin tajjeb. Id-deni ma jinżilx bil-parasit ta' ħafna. Jinżel jibda nieżel, imhom se jinżel malajre, mhux jinżel malaj. Mela, l il-fattur tal-ħin, il-fattur tal-ħin huwa kruċjali. Dinja ġirja. kontra il-ħin, jekk trattament jimbeda kmini, għandek ċans tajjeb ta' fejqan komplet. Jekk tistenna sijat, mux għet nitkellem ġranet, sijat. Mela jekk inti fissijat għabille għet s suspetta menin inġite, għabbat u mull l-isptar. najtu kol, Simon, li minnaħal ohra mux għal-kurri, għal-kull affarit li naf li mu mus kull ħad sejja l-isptar.

Dakku. l il-fattur tal issa jissa nitkellmu. Sa meta pala ġenitur għandi forsi nara li t-fall t-laqmu kontri għadi. Il-meniġita tista li l L-aktar li ju ma suġġetti għalija u ma t zar ta' sena Inqas min sena ġvim, mit-tweliet sa sena sentajn, fl ewwel sentajn tal-ħajja, u batter ġafla dolo xenza, tins u għal raġuni fl-adolescenza jgħajġa jkonna pik fl-incidenza tal-meningite. Għan istaqsik din, ricentament sirtnaf ju forsi jinti tinsa meta konzajri jinti xkont tamel li fl etata tal-iskola sekondarja u kemxajn ikbar it anki jgħaddu l-istess fl-iċkun tal-luminata li kun għatix bejn ħafna tfal. Jina iċxok jgħajtruħi, forsi ma niftakarx, din kienet s-sir forsi għanki meta konna però kawza li l-managing director. Ja, mot effiċenti kif ta' di mikrobu muħe ta' Anki? Li mishtajb Anka tal l-managing ta' u ġanna nisħu u fuqa. U lejna ra iġene bazi kana sepanda għandu kunem l-vel. Ekku, pero sfortuna ta' men, l-adolescenza jata per ikon. Użoċ veru fejn. Dak deje. Ta' ma jqadux fi xem xo jqadu, ta' ma jemlu xaħġa. Iġvili inti ta' ti pari ranki ġenituri ta' adolescenti li jatuhi l-vaċċin? U definitli, użgur. Itt il-ima kontra il-meningo għanna um, l-ACWI u metta tkun available ta' kontra il-meningo bi u koll. U koll. Dakken il-pediatra Dr. Joe Mitzit kellimna l-lum dwar il meninġite dwar il-vaċin kontra il-meningite. Fisem agenda bookshop nirregala regalalek dan il-ktip. Għalix minna unek ħna kif tafta jepinti -ta dejjem nisħu dwar l-importanza tal-qari. Sintomu li ma sibux fil-kodba u li naħseb jiena jaf life saving għat tifel tifla tijek jek u kollum li jek inti bħala om jew bħala missier tajt tifel il lum mhux mux soltu et jinkwetani isma mill instint matern tijek jew patern u għabat tifel u l-isptar u dik il-deċizjoni taf tkun life saving Pro taċ kif jajdu laqwa tobba u ma il-ġenituri il-ġenituri tfal normalu xmux u jek inti jinkwetata Tiħux riskju, aqbat u moran t-tabib mill-ewen. Mandi xeixin zid fuq dawk il-klim, grazzi tal-attenzjoni il-komplement ta' s-serata tajba fuq One, infakarkom u koll li mill-lada ta' dan il-programm, meta ta' il-programm oriġinali, tkunu tista' ussibuħ on-demand fuq il, on il website ta' Wan. Insalmilkom. Tafos il minuta jirringrazzja Lil Go Highlight Zone Agenda Bookshop First Image U Camart Bi Prodotti Yves Saint Laurent.